Dan kien il-ħoss li bejn l-1914 u l-1918 iddomina l-Ewropa e kif il-Gwerra l-Kbira ħasdet il-paċi li l-poteri żammew għal snin twal. Il-ġimgħa filgħodu reġa' dewa mal-Port il-Kbir fid-dawl li fil-11 ta' Novembru 1918 waqfet l-aħħar ġlieda mis-silta tal-Gwerra l-Kbira wara 4 snin ta' mwiet innoċenti. Imwiet li sal-lum waqt il-ċerimonja fil-Belt Valletta kienu deskritti bħala mwiet ta' unur minn persuni li ssagrifikaw il-preżent tagħhom għal ġejjieni ta' ħaddieħor, kif spjegaw Robert Ferrante u Joseph Buttigieg, żewġ ex-warrant officers fil-każ tagħhom fit-tieni gwerra dinjija. Hija preċiżament dik li inti tagħti the utmost tiegħek mhux għalik biss, imma għall-ġenerazzjonijiet kollha. Dawk li mietu għalija għamlu the supreme sacrifice li taw ħajjithom biex mietu għad-difiża tal-umanità. Bħala legatu ma ħallewna l-libertà li qed ngħixu fiha llum għall-grazzja t'Alla. Storiċi jgħidu kif mat-tokki tal-11 ta' filgħodu tal-11 jum tal-11 xahar, il-poteri Ewropej għamlu ftehim unanimu ta' paċi wara battalji kontinwi għal 4 snin sħaħ. Dan il-ftehim informali eventwalment wellet it-Trattat ta' Versailles li ġie fis-seħħ f'Ġunju 1919. Iktar minn 38 miljun persuna tilfu ħajjithom fuq medda ta' 4 snin, l-ikbar numru ta' mwiet fl-istorja sa dak iż-żmien. Kull sena f'dan il-jum il-pajjiżi tal-Commonwealth isegwu minuta silenzju fil-11 ta' filgħodu, filwaqt li tul ix-xahar kollu tintlibes il-poppy, l-emblema uffiċjali tat-tifkir tal-gwerra. Waqt iċ-ċerimonja fil-Belt Valletta ddomina sens ta' dieqa hekk kif ambaxxaturi ta' diversi pajjiżi urew ir-rispett tagħhom lejn is-soldati li mietu. Iżda fl-istess ħin daw kollha preżenti jingħaqdu f'wirja ta' rispett lejn dawn is-soldati li jisimhom se jibqa' mnaqqax fil-qlub bħala persuni li għamlu l-ikbar sagrifiċċju fl-istorja.